Il-Kummissjoni Elettorali ħabbret il-lista tal-kandidati li tefgħu in-nomina tagħhom biex jikkontestaw l-elezzjoni ġenerali ta' 30 ta' Mejju li ġej. Fuq id-distretti kollha ddaħlu 161 kandidat bil-maġġoranza tagħhom jew 44% se jikkontestaw f'isem il-Partit Laburista. Il-kandidati li jinqasmu bejn 115 raġel u 46 mara jirrappreżentaw 6 partiti filwaqt li 2 se jikkontestaw bħala indipendenti. L-akbar ammont ġew ppreżentati mill-Partit Laburista total ta' 71, inkluż l-akbar ammont ta' nisa 28. Fisem il-Partit Nazzjonalista qed jikkontestaw total ta' 65 kandidat bi 13 minnhom nisa. Minn dawn 54 kandidat Laburista se jikkontestaw fuq żewġ distretti kontra 42 tal-Partit Nazzjonalista li se jagħmlu dan. Fejn jidħlu l-Partit iż-żgħar l-ADPD għandu 8 kandidati waqt li Aħwa Maltin u Momentum għandhom 7 kull wieħed. Imperium Ewropa qed jikkontesta b'kandidat wieħed fuq żewġ distretti kif se jagħmlu wkoll żewġ kandidati li m'għandhom l-ebda affiljazzjoni ma' xi partit u allura se jikkontestaw b'mod indipendenti. L-itwal polza tal-vot se tkun dik tal-10 distrett fejn se jikkontestaw total ta' 35 kandidat f'isem 5 partiti, waqt li l-iqsar waħda dik Għawdex fejn it-13 distrett se jkollu 13 kandidat ukoll f'isem 5 partiti.